Dik l-asserzjoni hija legalment u fattwalment skorretta. Dr. Farrugia Frendo fil-mument tal-ħatra tagħha ta' maġistrat se tkun qed tissodisfa r-rekwiżiti kollha tal-Kostituzzjoni. Il-membru tal-Kommissjoni tal-Ministru tal-Ġustizzja li kellem it-Times huwa skorrett? Jien qed ngħid l-ewwel nett il-membru ma ġiex identifikat, ġifieri kien hemm huwa relevanti ħafna. Però jiena li rrid ngħid huwa illi Dr. Farrugia Frendo tissodisfa rekwiżiti kollha tal-Kostituzzjoni. Jiena naħseb inkun irresponsabbli jekk ngħid sakemm jiftehmu żewġ partiti fuq il-kwistjoni jiena nieqaf nifriża billi ninnomina persuni oħrajn. Aħna bħalissa għandna it-timeline li il-power plant per se ikun lest għal-ħafta ta' Mejju għalkemm konna għedna Ġunju, ma sissa jidher li antiċipajna daqsxejn il-construction period u mhix tajjeb ħafna. Mbagħad over the summer months jibda. Throughout the summer period se jkollna commissioning bil-gas throughout biex ngħidlek.